is-sistema li utilizzajna aħna tul dawn is-snin kienet li fis-studi soċjali it-tfal juru dak li jkunu tagħlmu diversi modi. Ħajuru li jkunu tagħlmu akademikament fit-testijiet li nagħmlu f'kull suġġett. Imma fis-studi soċjali qed nagħtu opportunitajiet differenti li juru t-tagħlim tagħhom fil-proġetti. Il-fatt li t-tfal qed jażlu l-metodu tagħhom kif jesibixxu dan qed juri ċar li kulħadd qed jażel l-iktar mod komdu għalih u l-iktar mod li jieħu pjaċir. Juri anke t-talenti għax nistgħu naraw anke mill-proġetti li għandna qudiemna nistgħu naraw li hawn ħafna tfal għandhom talenti fl-arti. U dawn ikunu jistgħu jassoċjaw u jaqdu flimkien bosta l-arti mal-studi soċjali biex jipproduċu xi ħaġa flimkien. Hekk it-tfal ikunu qegħdin jieħdu pjaċir qegħdin juru dak li jkunu tagħlmu huma wkoll. U jgħaddu dan it-tagħlim tagħhom lill-oħrajn. Għax meta aħna pereżempju kellna l-book fair jew kellna pereżempju Parents Day u rawhom tfal oħrajn li huma żgħar minnhom fl-iskola qed jitgħallmu bix-xogħol tagħhom. It-tfal ovvjament meta huma qegħdin anke jiġu tfal oħrajn jgħidulhom dan x'inhu. Jieħdu pjaċir it-tfal u jħossu ċertu dik ngħidu ownership tax-xogħol tagħhom għax ikunu qegħdin jgħallmu lil-tfal oħrajn dwar dak li jkunu tagħlmu huma. U aħna nemmnu anke r-riċerka is-sostni dan ukoll. Li meta tfal qegħdin jenfasizzaw dak li tagħlmu huma huwa l-aħjar metodu biex huma jikkonsolidaw dak li jkunu tagħlmu huma stess.